Is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Puli iddefenda d-dikjarazzjoni tal-Kap Nazzjonalista Adrian Delija. Fuq is-swed fuq l-abjad Adrian Delija għeddet lil dawk id-deputati nazzjonalisti mill-fazzjoni tal-ex kap Simon Busuttil biex jagħmlu deċiżjonijiet. Dikjarazzjoni li għamilha ftit jiem wara li l-10 deputati tal-Oppożizzjoni fosthom Simon Busuttil marru kontra d-deċiżjoni tiegħu u votaw mal-Gvern dwar emendi fil-liġi tal-vjolenza domestika. Minn hawn il-qudiem kull min qiegħed fil-partit irid jagħmel id-deċiżjoni tiegħu. Mistoqsi dwar dan id-deputat nazzjonalista Clyde Puli qal li Adrian Delija kellu messaġġ ċar. Il-messaġġ ta' Adrian Delija kien ċar u ċara l-kulħadd, mhux għal A, B, C, D, O, D, ċara l-kulħadd. Aktar minn hekk Puli qal li meta jittieħdu deċiżjonijiet ikunu ttieħdu. Dan il-partit jista' jkollox huwa Partit Demokratiku, diversità ta' opinjonijiet. Però ġala darba jittieħdu deċiżjonijiet, kulħadd jimxi b'mod ċar u jagħmel l-għażliet tiegħu il-qudiem. Isma' l-Kunsill Ġenerali.